Bezzina. Gat Baldacchino, lane Demek. Kontetni di kome l-Isli massandom erba partiti kem xejn diffiċli fuq il-karta għalfatt li l-konfront li jimissom issa fil-komplement ta' Jannar jimissom kontra Floriana, Birkirkara u Balzano bat fil-bidu ta' frar konfront aktar diffiċli kontra it-tim ta' Hibernians. L-istess ukoll għal-St Andrews fejn it-tlet partiti li jimissom huma kontra avversari simili ta' taslima. Għalfat li konfront li jmissa għal St Andrews huma tim ta' Birkirkara żattant ċans tajjeb għal Sliema li jagħmluhom 6-1 u propju Kyle Henry ma jfallix wara l-irċiva tajjeb hemmhekk jikkonkludi jeleb lil Buġejja u jagħmel l-iskor issa 6-1 biex għattini partita konsekutiva.